L-għodwa tajba, illum l-14 ta' frar il-Knisja tagħti bidu għall-40 jum tar-Randan imqaddes. Nilqakom għal din il-qudiesa ta' ras ir-Randan bir-rit ta' Tberik u tqejjid tal-Irmied mill-Knisja ta' Sarrija fil-Furjana. Imexxi l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw l-Arċiprizz tal-Furjana Don Charles Cini u Patri Lino Spiteri li jieħu ħsieb din il-Knisja. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nitolbu. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoell. Dan jgħid il-mulej, erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bil-ilfieq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom u erġgħu duru lejn il-mulej Alla tagħkom. Għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jiżobih għall-ħażen. Min jaf jerġax jibdielu u jisobih u jħalli barka wrajh, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-mulej Alla tagħkom. Doqqu trombi f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu x-xjuħ, iġbru tfal u trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-artar ħajkbu l-qassisin għaddejja tal-mulej. U ħajjgħidu, ħenna l-poplu tiegħek mulej, u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' żebblieħ u jiġi fil-sin il-ġnus. Il-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħkom u l-mulej ġiet wejra għall-art tiegħu għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. O Alla ħen għalina għax dibna. O Alla ħen għalina għax dibna. Ikollok ħniena minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolli mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi flimkien, Alla ħenna lina għax nibna. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt flimkien, Alla ħenna lina għax nibna. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija, la twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek flimkien. Rodni lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xoftejja Sidi u fombi xandar it-tifħir tiegħek flimkien.
Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħal kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbrilkom jew. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni għentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb, araw, issa u jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla. Illum la twebsux qalbkom iżda jsimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom. Għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità, tmurx iddoq it-trombi quddiemek, kif jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor, fis-sinagogi u fit-triqat, biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int, meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'sanib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int, meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għala l-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu, tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor. Għax dawk ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tkun sajjem, idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-affarijiet li jorqtuni f'dan il-qari li bih nibdew ir-randan ta' kull sena u li fih Ġesu jagħtina it-tliet emejjel tar-randan: il-karità, it-talb u s-sawm. U ma' tliet emejjel l-ewwel waħda l-karità li tħares lejn il-proxmu, it-talb
huwa ir-relazzjoni tagħna ma' Alla u s-sawm huwa kif nieħdu ħsieb ta' nfusna b'ħajja sobrja u ta' kontroll ta' nfusna, self-control. Is-sawm mhux li tankes lilek innifsek mod mażokista, imma li tieħu ħsieb tiegħek innifsek bi stil ta' ħajja imrażna. L-ekwilibrju tal-ħajja din hija l-iskola tas-sawm. Ma daw it-tliet emejjel Ġesu jinsisti għandhom ikollhom bħala xut xi ħadd li jaf jaqra l-qalb. Ġesu jgħid dak li jaqra dak li jsir fil-moħbi, fl-intimità tal-ġewwieni tagħna. Allora mhux kwistjoni ta' maskra li nilbes biex nuża espressjoni li juża l-Papa Franġisku fil-messaġġ tar-Randan għal dan is-sena. Jistedinna biex aħna ma nibżgħux inneħħu il-maskri mhux tal-karnival dak suppost għadda. Imma meta inti tilbes maskra biex taħbi minn inti jew għax tibża minnek innifsek, allura l-karnival is-sena kollha. Tgħidilna il-karnival għadda. Il-realtà hija li naffaċċa lil innifsi ir-realtà tiegħi mingħajr maskra. Għaliex quddiem Alla jien kif jien u tal-li jien. Ġesu jixtieq li l-karità, it-talb u s-sawm tagħna jsiru quddiem Alla. Imma xi ħaġa li tolqotni hija li meta jitkellem dwar Alla, Ġesu juża l-kelma missier. Ma jgħidx li mħallef jew il-pulizija. Jgħid missierek li jara dak li hu fil-moħbi, missierek irodluku u jirrepetija għal darba, darbtejn, tlieta, missierek. Nanni Randan aħna rridu niskopru lill-Alla ta' missierna li hu. Il-missier huwa missier għax għandu l-uliet. Għax hemm relazzjoni ta' mħabba li tagħti l-ħajja. Forsi wħud illum insew li Randan u għadhom jiċċelebraw qegħdin jiċċelebraw il-festa ta' San Valentino, insellmilhom ukoll. U xi ħaġa li laqtitni propju f'din il-ġurnata li fiha aħna l-Kattoliċi nibdew ir-Randan hija il-lingwaġġ ta' mħabba li nsibu wkoll fl-ewwel qari li smajna. Il-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom. Kull mulej ġietu għejra għall-art tiegħu għader il-poplu tiegħu. Sa min jafxin il-imħabba jafxin il-ġelozija. Aħna bil-Malti lejra tista' tkun negattiva, ma tista' tkun ukoll lejra li jsemmi l-profeta hawnhekk il-ġelozija ta' min iħobb u ma jixtieqx jitlef l-oġġett tal-imħabba tiegħu. Hemm mejra qaddisa, lejra ta' min investa ħafna emotivament, psikoloġikament, fiżikament, f'relazzjoni ta' mħabba f'persuna oħra, u ma jixtieqx li dik ir-relazzjoni jew tispiċċa fix-xejn jew tintilef. U l-mulej għandu dit tip ta' għejra lina, iħobbna u jaf ikun ġelus, ma jċedix malajr li aħna nitilquh biex immorru wara xi ħadd ieħor. U kif x'inhu r-reazzjoni ta' Alla? Din ħaġa li timpressjonani ħafna fil-konklużjoni tal-qari tal-lum. Il-mulej juri l-ġelozija tiegħu li hija espressjoni tal-imħabba tiegħu billi jgħader. Billi jgħader u jħenn. Aħna f'dan l-istaġun sabiħ tar-rebbija tar-ruħ li huwa ir-Randan, irridu niskopru lil Alla bħala l-missier
li ma jixtieqx jitlaqna minn taħt idejh, minn taħt il-ħarsa tiegħu, imma mhux biex joħnoqna jew jassarna, għax kultant il-ġelożija negattiva taf toħnoq u tjassar. Dik hija ġelożija negattiva. L-għajra tal-mulej tesprimi ruħha fil-modrija, fil-kompassjoni, fit-tenerezza tal-ħniena. U f'dan l-istaġun aħna llum nirċievu is-sinjal tal-umiltà li huwa l-irmiet, li fl-antik kien juża wkoll għal purifikazzjoni. L-irmiet kienu wkoll aġent tal-indafa. Kien jintuża propju fit-taħlitiet biex wieħed inaddaf. L-irmiet allura jippurifika huwa wkoll sinjal ta' tmiem ta' umiltà. Imma l-istedina li tatina l-Knisja waqt li tislet l-istedina ta' Ġesuwa indmu u emnu fil-bxara tajba. Hemm bxara tajba, good news, aħbar tajba. U jiena nibdel il-mentalità tiegħi nindem jekk niskopri li Alla huwa missieri u li l-lejra tiegħu għalija hija l-ħnina tiegħu, il-modrija tiegħu, il-kompassjoni tiegħu. U bekk ikolli l-qawwa bħalma tlabna fil-bidu ta' din il-quddiesa li aħna nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Nitwettqu bil-qawwa tar-rażan, dan huwa training ta' matul ir-Randan, u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Aħna l-isfijiet il-ħadd li ġej għandna kelma ta' kuraġġ lill poplu tagħna qed nissuġġerixxu li din is-sena imma nibdew b'dan ir-Randan nimmeditaw inħadmu fina dik it-talba li għamel Duncan fl-Innu Malti għal dawk il-5 barkiet. Se tisemgħuni insemmihom kemm il-darba, qed nafżakom minn issa. Il-5 barkiet li jitlob Duncan b'sajla fl-Innu Malti huma id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u s-sliem. Din is-santa li se jirċievu daw kollha li jattendu l-quddies fil-weekend li ġej minnhom bħala kollaboraturi viċini tiegħi għandkom l-anteprima li hija proprju dan is-salib bil-5 barkiet. U bħala talba qed nissuġġerixxi lin-Nu Malti li huwa talba għal pajjiżna u għal kull wieħed waħda minna. U s-suġġerimenti tiegħi nistgħu nibdew propju fir-Randan hija li kuljum nużaw dis-santa jew inkella nsibu lin-Nu Malti fuq xi sors ieħor, nitolbu lin-Nu Malti. Għandha vantaġġ li mhux talba twila, għandha vantaġġ li poeżija sabiħa bir-rima u min jixtieq jista' jkanta wkoll, imbasta ma jistunax. Aħna nilqgħu id-don tal-irmiet li huwa sinjal tal-umiltà. Niftakru li Alla huwa missierna u li lejra u l-imħabba tiegħu għalina jissarfu fil-ħniena. Ħuti eżiż bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xieda tandima. U Alla intħen għalina meta numiljaw ruħna quddiemek u bit-tbattija li nagħmlulek ittaffi il-korla tiegħek għalina. Fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Kun twajjeb magħna mulej u sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna għaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-Randan sejrin inqedu fuq rasna biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa inkunu ħejjejna ruħna
u saffejna mid-dnub. Jistoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa il-misteru tal-għajt ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex imqanqlin mill-ispirtu ta' dal-istaġun tar-Randan, aħna nikbru fl-ispirtu ta' karità, fl-ispirtu ta' talb, fl-ispirtu tar-rażan li huwa ir-ruħ tas-sawm. Nitolbu. Nitolbu l-grazzja biex aħna ninżgħu kull maskra ta' delużjoni biex naffaċċaw ir-realtà tagħna u nifirħu dak kollu li jagħmel fina l-mulej. Nitolbu. Nitolbu l-mulej jagħtina den, ħniena, saħħa, għaqda u sliem, aħna u nikbru fil-ħajja nisranija. Nitolbu.
Dan ir-raddan nitolbu ħafna l-paċi, mod speċjali fl-Ukrajina, fl-Art Imqazza u fil-postijiet kollha fid-dinja fejn hemm il-vittmi tal-ħruxija tal-gwerra. Nitolbu. Nitolbu għal-morda tagħna, għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom biex fil-mixja tagħhom diffiċli f'dan ir-randan isibu wkoll il-faraġ tal-ħnina tal-mulej. Nitolbu. Ejjew nitolbu għal ħutna l-mejtin biex il-mulej ifarraġhom bil-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Din il-Knisja dedikata li tnissir bla teba ta' Marija, nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija biex ikonna randan sabiħ u qaddis. Nitolbu. Ilqa' mulej it-talb umli tagħna. U f'dan ir-randan għatina il-grazzi kollha li neħtieġu. Ejja fina bħala t-tabib tar-ruħ li tidilna l-ikbar saħħa, l-ikbar ġid, is-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-randan. Nitolbuk li b'emil tandiema u mħabba inrasnu fina l-ġibdiet ħżiena u nitnatfu minn dnubietna ħalli nitħejjew kif jixra biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inta kull sena li l-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għall-milja tal-grazzja ta' awliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna flori tas-smewiet. Minbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna flori tas-smewiet. U Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabarawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Għażiż li hu waħdu l-ġust tal li nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib
bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li tjagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratti l-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerret fuq is-salib, ħal kalċi mimlin bit, reġa' ratti l-ħajr, taħ lill-ħbieb u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għid tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għal bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. O missier l-aktar ħanin, fit-tjiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lej dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu b'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna il-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton. Għajna nħejju l-miġġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidhru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema, mal-Verġni Mqazza Marija u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għall-ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna, inrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apposti tiegħek: inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrit fija inti tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen.
Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħibnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifej. Nitolbu flimkien l-innu Malti. Lil din l-art ħelwa l-om li tatna jisima, ħares mulej kif dejjem int ħarist, ftakar li lila bl-oħla dawl li bist. Għati kbiralla id-den lil min jaħkima, rott il-ħnina l-sit, saħħa l-ħaddiem, sedda il-għaqda fil-Maltin u slim. Nitolbu. Għamil mulej li s-sagrament li ċivejna ikun tajnuna għalina biex is-sawm tagħna ikun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna.
Kif tafu min għadu ma laqx is-60 sena minn xafej tajdu li min huwa obbligat għas-sawm illum u kulħadd anke min għalaq 60 sena aħna obbligati ma b'sens ta' luttu ta' mhux nixtru lobster, ma nieħdux laħam. Għax biex tixtri lobster aħjar tieħu biċċa laħam imma tisa' jiġifieri is-sens huwa li fl-ikel tagħna nuru ċertu sobrietà illum. Imma nevitaw il-laħam għaliex tradizzjonalment il-laħam kien l-ikla tal-festa. Bħal lobster. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fil-bidu tar-Randan Imqaddes. Il-Papa Franġisku fil-messaġġ tiegħu għar-Randan ta' din is-sena semma kif ir-Randan jista' jkun ukoll żmien ta' deċiżjonijiet komunitarji ta' għażliet żgħar u kbar kontra l-kurrent li kapaċi jbidlu l-ħajja ta' kuljum tal-persuni u l-ħajja tal-post fejn qed jgħixu, l-għożda tal-ħolqien u l-inklużjoni ta' min hu mwarrab minn kulħadd jew huwa mistmer. Inħeġġukom iżżuru l-website behold.mt biex titlu aktar fil-fond tal-Evanġelju tal-Liturġija tal-lum. Fil-website issibu wkoll għajnuna u għat-talb u riflessjoni spiritwali beruq fil-kultura u arti Maltija. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija u tarif ieħor minn fuq il-website bekids.mt. Grazzi tal-inqagħtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.